Il-Partit Nazzjonalista ma natax raġun f'kawża li jagħmel quddiem il-qrati li fiha almenta mill-kampanja informattiva tal-Gvern dwar il-budget għal din is-sena, kampanja informattiva li kif jiġri dejjem ixxandret ukoll fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Minnaħa l-oħra l-qorti preseduta mill-imħallef Grazzjo Merċieqa tagħtu raġun dwar il-ment li għamel brabta ma' rapportaġġ fuq il-flyover tal-Marsa u tagħtu wkoll kumpens ta' 1500 euro. Dan wara l-ment l-intervista dwar dan l-ikbar proġett infrastrutturali li sar f'pajjiżna setet tat lokal propaganda. Il-Partit Nazzjonalista talab ukoll il-qorti biex tiddikjara li meta l-PBS aċċetta reklami tal-Gvern fil-brejk tal-aħbarijiet inkisru drittijiet tal-Partit Nazzjonalista u li l-awtorità tax-xandir għamlet dan ukoll meta m'għamlet xejn dwar dan, iżda din it-talba ma ntlaqetx. Ir-reklami li għamel referenza lihom il-Partit Nazzjonalista kienu reklami informattivi dwar il-miżuri tal-budget u li fihom kienu elenkati l-miżuri li wieħed seta' jibbenefika minnhom. Saħansitra kien jixxandar ukoll in-numru tal-freephone. Fis-sentenza tagħha l-qorti ordnat ukoll li kwart mill-ispejjeż tal-kawża jitħallsu mill-Partit Nazzjonalista. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet brabta mad-deċiżjoni tal-qorti, Bernard Gregg tefa' ħafna mill-pis tad-disfatt elettorali li sofra fl-aħħar elezzjoni ġenerali fuq id-deċiżjoni tar-rapportaġġ tal-flyover tal-Marsa. Huwa wieġebek lil One News. Ġifieri inti tgħid li l-Partit Nazzjonalista tilef l-akbar distak fl-istorja ta' Malta indipendenti dwar rapportaġġ fuq flyover. Fuq ir-rapportaġġ għandna konferma iva